It-tħejjijiet għat-tieni Interconnector waslu f'fażi ġdida kif Interconnect Malta, il-kumpanija tal-Gvern li qed tmexxi dan il-proġett, waslet biex tiffinalizza s-sejħa għall-akkwist tal-cable fil-baħar b'valur stmat ta' madwar 185 miljun euro. Bħala parti minn dan il-proċess li b'kollox se jiswa ma' 300 miljun euro li aktar minn nofshom ġejjin minn fondi Ewropej, ICM ħarġet dik li tissejjaħ Prior Information Notice għat-tender. Dan hu studju ta' akkwist fejn fornituri potenzjali jiġu avżati minn qabel dwar l-opportunità li tkun se tinħareġ dat. F'dan il-każ imbagħad issegwi sejħa għall-offerti għall-cable li se jitpoġġa fih il-baħar. F'dawn il-jiem l-ICM ħarġet ukoll Prior Information Notice oħra relatata mal-proġett, din id-darba għat-tender tal-provvista u l-installazzjoni ta' sistema ta' suppressjoni tan-nar 220 kV switchgear, firewalls fraguża u l-aġġornament tas-sistema ta' kontroll. Brabta ma' dan l-iżvilupp il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli spjegat li t-tieni Interconnector u proġett kruċjali fil-pjan Malti biex jiġi żgurat li jintlaħqu l-miri klimatiċi ta' pajjiżna filwaqt li jiġi indirizzat tkabbir fid-domanda għall-enerġija marbuta mar-realtà ta' ekonomija li qiegħda tikber brata qawwija u anke l-elettrifikazzjoni tal-mezzi tat trasport. Il-proġett tat-tieni Interconnector jinvolvi tqejjed ta' cable ta' tensjoni għolja ta' 121 km, b'99 minnhom fil-baħar li se jkun qed iwassal l-elettriku ta' 220 kV bejn Malta u l-Italja. Minħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, l-Inġinier Ismail D'Amato, qal li dan il-proġett ta' importanza nazzjonali se jikkonsolida s-sigurtà tal-provvista billi jirdoppja l-interkonnessjoni tal-elettriku ta' Malta man-netwerk Ewropew.